Il-mod ġdid tal-kap nazzjonalista Adrian Dalija huwa qal minn ta' qablu. Sostnew dan id-deputati Laburisti Robert Abela u Alex Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet li trattat l-emails velati l-ħadd li għadda li kixfu l-intħil politiku fil-wejt serf minn politiċi nazzjonalisti. Huma ddikjaraw li l-mod li bih Adrian Dalija ħalla li d-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami jmexxi l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jinvestiga l-operat tal-wejt serf meta huwa wieħed minn sensiela ta' deputati li nkixfu fix-xibka ta' intħil u pressjonijiet politiċi juri kif is-suppost mod ġdid ta' Dalija huwa qal minn ta' qablu. Id-deputat Alex Muscat tkellem dwar il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tat-Tlieta fejn Beppe Fenekadami aġixxa b'mod aggressiv meta affaċċjat bil-fatti li ħarġu dwaru fil-gazzetta. Arroganza ta' Beppe Fenekadami li flok għażel illi jirrikuża ruħu wara li hemm dawn l-allegazzjonijiet kollha u emails issa fatti konkreti ta' x'għamelu qabel 2013 ħareġ b'arroganza li ma bħala illi jrid jibqa' jiċċerja l-kumitat u meta iktar tard l-istess kumitat ħajkun qed jinvestiga emilu stess. Id-deputat Robert Abela fakkar kif fil-leġislatura preċedenti kien hemm deputati li ma baqgħux imexxu l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tul proċeduri li kienu se jiġdu fihom. Dr. Abela spjega kif il-Partit Nazzjonalista lanqas din id-diċenza ma tandu għax Adrian Dalija se jħalli lil Beppe Fenekadami imexxi l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Adrian Dalija flok ħal azzjoni il-korretta li wieħed kien jistenna li kellu jieħu li jitlob il-Beppe Fenekadami biex jastieni minn li jkompli jippresjedi dan il-Kumitat. Adrian Dalija jiddefendi d-deċiżjoni ta' Beppe Fenekadami, jappoġġjah fiha u allura l-konklużjoni bil-forsija li Adrian Dalija mhux vera jemmen fi standards għolin fil-politika tagħna u l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista kulħadd jagħmel li jrid. Dan hu każ ieħor li juri li l-Partit Nazzjonalista m'għandux kredibilità biex imexxi l-pajjiż.